devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-kanċillier tal-kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Nagħtikom l-għodwa tajba u ejjew ngħaddu dawn il-mumenti flimkien mal-mulej tagħna, Ġesu. Ejjew ngħixu brabta qaddisa dawn il-misteri qaddisa. Ejjew narfu naqasijiet tagħna, nindimu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen fi mħabbtek u jwieġeb għaliha, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rieda tagħna ma' tiegħek u naqdu is-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt tal-ħajja. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Eżis, tħallux mela li dnub is-saltan fuq dan il-ġisem tagħkom li jmut u toqgħodu għall-ġibdiet tiegħu. Anqas ma għandkom tħallu l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu il-ħażen għas-servizz ta' dnub. Imma offru ruħkom lill-Alla bħala nies li reġgħu mill-mewt għall-ħajja. Ħalli l-membri ta' ġisimkom isiru għodda biex tagħmlu t-tajjeb għas-servizz ta' Alla għall-ġustizzja tagħkom. Għax lilkom id-dnub ma għandux jaħkimkom, la darba minnhom xtejxu taħt il-liġi imma taħt il-grazzja. X'namlu mela? La darba maħniex taħt il-liġi imma taħt il-grazzja, allura għandna nidimbu? Ma jkun qatt. Ma tafux li jekk intom toffru ruħkom lil xi ħadd bil-sira biex tobduh, ta' min tobdu tkunu l-sira, kemm jekk dan ikun id-dnub li jwassal għal-mewt u kemm jekk tkun l-ubidjenza li twassal għal-ġustifikazzjoni. Imma niżżu ħajr lill-Alla, intom kontu l-sira ta' dnub, immissa obdejtu minn qalbkom dik il-kwalità ta' talim li natalkom biex timxu fuqu. Infdejtu minn taħt id-dnub, imma tjassartu għal-ġustizzja. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla.
Salm responsorjali. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Flimkien, lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajjejtek Iżrael, li ma kienx il-mulej magħna meta qamu għalina n-nies, ħajjin kienu jibilawna meta nxtelu blada b'qalina. Flimkien, lajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-ilma kien jerriqna, il-wied kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal snienhom. Flimkien, lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħajjitna bħala sfur ħelset mixbiek tan-nassaba, ix-xibka tqattet u aħna ħrabna. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Flimkien, lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Issru mela u kunu lessi, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bejn il-bniedem. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu wafu dan li kieku sit id-dar kelli jkun jaf x'in ikun ġej il-ħallil, ma kien se jħalli min jinfidlu l-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bejn il-bniedem. Qallu Pietru: mulej, din il-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: int min tgħid li hu l-qaddej fidilu għaqli? Min hu dak li s-siti qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom sehmhom f'ħin l-ikel? Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lil qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sid dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennieh, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeċ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa is-swat, dan ftit jissawwat. Għax lilmintaw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu u minn ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jibqa' jidwi dal-kliema li San Pietru qal lil Ġesu wara li Ġesu rrakkonta dil-parabola qasira dwar min jipproteġi baqal kbir id-dar tiegħu. Min jipproteġi d-dar joqgħod attent li l-ħallil ma jidħolx. U Pietru jgħid lil Ġesu: mulej dil-parabola qiegħed tgħidha għalina jew għal kulħadd. U dal-kliem ifakkarni f'dak li xi nies kultant jgħidu qisu l-kelma talla tapplika għal ħaddieħor imma mhux għalihom. Bħal meta ngħidu wkoll hemm il-qawl Malti
trid li jkollok il-pulizija wara dar ħadd ieħor mhux wara darek. Hawnhekk Ġesu f'dak li jkompli jispjega jurina kemm importanti ir-responsabbiltà tagħna bħala dixxipli tiegħu. U juża dil-frażi sabiħa ħafna l-mulej Ġesu, int min tgħid li hu il-qaddej fidil u għaqli, il-fedeltà u l-għaqal. Dawn huma żewġ kwalitajiet importanti fil-ħajja ta' min bħalna qed nippruvaw nimxu wara Ġesu. Il-fedeltà, nafu l-mulej x'irid minna. U aħna nippruvaw għalkemm dgħajfin nagħmlu dak li jgħidilna hu, mhux b'suppervja, mhux bi pretensjoni, mhux b'xi forma ta' preżunzjoni, imma b'umiltà kbira u bl-għajnuna tiegħu aħna nkunu fidili lejn dak li jgħallimna u dak li jixtieq jara fina bħala dixxipli tiegħu, jiġifieri dawk li qed jimxu warajh. Il-fedeltà u l-għaqal. Kemm importanti l-għaqal. U naħseb li ħafna minna fil-ħajja tagħna ta' kuljum nippruvaw ngħixu bil-għaqal, b'ċertu għaqal, b'ċertu qies. Min jaf kemm hawn anke fostkom li qegħdin tieħdu sehem f'dil-quddiesa li baqal kbir jieħdu ħsieb id-dar tagħhom jew ħadu ħsieb lil uliedhom meta kienu żgħar. Min huwa għaqli fil-qadi ta' dmirijiet u fuq ix-xogħol. U għalhekk kemm importanti l-onestà. Għax meta hemm innuqqas ta' onestà, meta hemm bil-qerq, is-soċjetà titnawwar, tittikel minn ġewwa bħal meta inti jkollok xi siġġu jew xi mejda qodma. U tibda tikollhom is-susa u tikollhom naqra u l-effett tarah għax tmur biex tuża dik il-biċċa amara u tiġi f'idejk. U għalhekk kemm għandna x'aħna, il-koll kemm aħna minn aħna, ixin ir-responsabbiltà tagħna kbira u żgħira nużaw ħafna anzi npoġġu fil-prattika dal-kliem ta' Ġesu, il-fedeltà u l-għaqal marbuta ma' ħafna onestà. Għax is-soċjetà tagħna hi magħmula minn kull wieħed u waħda minnha, magħmula mill-kbir u miż-żgħir. U għalhekk kemm għandna il-koll kemm aħna nippruvaw dejjem inkunu ġusti f'dak li ngħidu l-verità, li ngħixu l-verità. Li nkunu ġusti. Kieku kulħadd jipprova jkun ġust, id-dinja u s-soċjetà tagħna tkun ħafna aħjar. Kieku kulħadd jipprova jkun ġust u jipprova jgħix fil-paċi, ma jkunx hemm gwerer. Issa l-gwerer mhux dawk biss li hemm f'pajjiżi l-bogħod minna jew aktar qrib, bħalma naraw fuq it-televiżjoni u fuq il-mezzi soċjali. Il-gwerri u nuqqas taqbil jistgħu anke jkunu fostna fl-ambjent ċkejken tagħna, fis-soċjetà tagħna, fil-familji tagħna. Għalhekk jew illum nieħdu tassew bis-serjetà di l-kelma li qed jgħidilna Ġesu u nippruvaw il-koll kemm aħna narfu inħadnu il-fedeltà, l-għaqal u l-onestà. U jagħmlilna ħafna kuraġġ il-kliem tas-Salm li aħna tlabna llum u l-versett li aħna weġibna, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Il-mulej magħna, il-mulej jimxi magħna, imma inti qed timxi miegħu. Mulej Missier Qaddis, nitolbuk wara li smajna l-kelma tiegħek u t-tifsira tagħha tilqa' dawn it-talbiet li aħna se nresqulek. Mulej Missier Qaddis, aħna nitolbuk għal paċi fid-dinja. Speċjalment fejn hemm gwerer li ilhom għaddejjin ħafna. Mulej missi l-qlub tal-mexxejja, missi l-qlub tal-popli u wejn lil dawk li jaħdmu għal paċi biex ma jaqtawx qalbhom u jużaw kull sforz possibbli biex tassew isaltan is-sliem u l-ġustizzja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal Papa Franġisku, għall-isfijiet saċerdoti reliġjużi u lajċi miġburin għas-sinodu li qed isir ġewwa Ruma. Għamel mulej
li huma l-koll jiftħu qalbhom għal ħidma tal-Ispirtu biex inkomplu narfu kif għandna ngħixu u nkunu bħala Knisja fi żminijiet tal-lum nitolbu. Ismana jitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha, speċjalment dawk morda b'mart terminali, dawk li qegħdin jieħdu l-kura il-barra minn xtutna biex inti mulej tgħinhom, tagħtihom il-fejqan u tlaqqahom ma' nies ġenerużi u professjonali li jgħinuhom bl-aħjar mod. Nitolbu. Ismana jitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom xi awtorità fid-dinja u f'pajjiżna biex l-awtorità ħarsu lejha bħala servizz moqdi b'ħafna għaqal, fedeltà u onestà. Nitolbu. Ismana jitolbuk mulej. Ilqa' mulej Missier Qaddis dawn it-talbiet li aħna ressaqnilek u ħafna talb li hemm f'qalbna bħalissa. U għatina l-għajnuna tiegħek li narfu li inti dejjem magħna u li inti ssejħilna biex nimxu qrib tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-donja qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvaturi fed-dej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-snowwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-snowwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-snowwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u liet l-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħallistja ħajja dejjem.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagrament imqaddes nimxu l qudiem fit-triq it-tajba, hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għerf bil-ġid tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna.
Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر المنوحات يلينا ادخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija, kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو إسا وديم يبقى الديم تديم أمين. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر المنوحات يلينا ادخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم مالا تلقالينا متنبين إسا وفي السياطة الموت أنا أمين. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, u
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يالينا إذا حنيش في التجريب إزهلسنا من الدني أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu كيف Santu. كم البدو إسا وديم يبقى الديم تا ديم أمين. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحات يالينا إذا حنيش في التجريب إزهلسنا من الدني أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا تلوب علينا متنبين إسا وفي السيا الموت تاعنا أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkrunata mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobsna kuljum atina llum aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-dubbietna bħalma naħfru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-purgatorju għatihom għamulej il-mistriq ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina.
Imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Omm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. Omm ta' Kristu, Itlob għalina. Omm il-Knisja, Itlob għalina. Omm tal-ħnina, Itlob għalina. Omm tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Omm it-tama, Itlob għalina. Omm li żjed safja, Itlob għalina. Omm li żjed nadifa, Itlob għalina. Omm muxebba, Itlob għalina. Omm bla teba, Itlob għalina. Omm tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Omm tal-aġeb, Itlob għalina. Omm tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Omm ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Omm ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. togi ta' David, Itlob għalina. togi ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża dejjem Verġni Marija nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-faraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.